line. Dan sunetta miktuba bħala kompożizzjoni ta' mużika minn Kurstein Sans u il-kliem huwa ta' Mark Pellicano. U dan il-grupp li għandna magħna li ħajkanta l-kanzunetta Nolfoq jismu l-grupp Cornerstone. Pellicano Kurstein Sans u kenna l-grupp format minn Luan May saliba l-kantanta Kurstein Sans li kien fuq il-piano Mark Pellicano fuq il-kitarra akustika Matthew Briffa fuq il-bass kitar u Lesnich fassallo kien fuq il-perkussjoni. U niġu